Tella spettaturi tal-Kamra Sportiva, inna laqma nintaqaw illum l-għada tad-derbi tal-Liverpool kontra l-Everton. L-aħħar logħba ma stajtx nagħti l-verżjonijiet u l-opinjonijiet tiegħi dwar it-telfa li ġarrabna kontra il-Wolves għal raġuni li ma kontx disponibbli. Mux ħanoqot nidħol fuq it-telfa ta' kontra l-Wolves, telfa ta' kontra l-Wolves kienet logħba kera, u jidru li l-players fl-axħar u Jurgen Klopp u rew reazzjoni l-bieraħ fil-għaxija fid-derby kif diġà tilkom kontra l-Everton ferbaħna bl-iskor ta' 2-2. Qabel ma nkompli nixtieq nsellem it-telespettaturi s-segwaġi tal-Kamra Sportiva l-kollegi tiegħi kif ukoll Antonello, Jude, Mark u ċomba ħlejtin iċ-ċomba nawguralkom jum San Valentino u għall-inqas għal darba ħankun qed nagħmel naqra programm bit-bissima fl-aħħar il-Liverpool rajnihom jilagħbu logħba prestazzjoni li konna rajna għal dawn l-aħħar snin il-Liverpool il-propja xorta waħda kemm kellna l-injuries rajna l-aħjar prestazzjoni tal-istaġun. L-iskor seta kien differenti ovvjament imma llum ġo il-bieraħ rajna l-logħba tal-Liverpool fejn kien hemm il-gang pressing il-propja lill-Liverpool jilagħbu. Kenna il-Thiago Alcantara nieqes, kenna players oħra neqsin fosthom Konate u Virgil van Dijk li ma bdewx il-bieraħ għalkemm Virgil van Dijk rajna fuq il-bankina u Konate forsi fadallu xi ġimagħtejn oħra. Rajna bankina naqab saħħitha fejn raġunejdilkom kien hemm Virgil van Dijk, Jota u Firmino reġgħu lura. Rajna l-ewwel gowl ta' Cody Gakpo fej Cody Gakpo ħa aktar konfidenza u rajna prestazzjoni ferm aħjar. Għal-Liverpool ma kienx logħba faċli, derbi dejjem hija derbi. Rajna l-Everton għadhom kemm ġew mir-rebħa kontra l-Arsenal ġifieri ma labux ċertament il-Liverpool ma labux ma' xejn. Il-Premier League dejjem jibqa' bis-sorpriżi, l-Everton ma l-Arsenal għamlu logħba tajba ħafna u fil-fatt l-iskor kien dejjem favur l-Everton dik il-logħba. U Liverpool il-bieraħ kellhom nitqal logħba tal-istaġun għax kif nafu li d-derbi dejjem tkun waħda diffiċli. U meta l-Liverpool kienu għaddejn ħafna miżmin tajjeb, ma qatt dejjem ir-riżultati ma kinux xi riżultati kbar, dejjem forsi orret kien hemm riżultati ferboħna b'aktar b'4 goals differenza, però l-iskor dejjem kien ikun ta' wieħed b'xejn jew draw ġifieri l-iskor tal-bieraħ huwa tajjeb ħafna. Il-backdrop ta' warajja ma stax ma nażlux nażel mod ieħor id-darba. Moment tal-logħba fejn rajna l-Andy Robertson, rajna l-Andy Robertson fejn kellu moment diffiċli ma' Pickford, forsi kien hemm naqa' wieħed minn dawk il-momenti li ninsertaw ħafna f'derbis, kemm dawit u forsi kienu naqa' dak sarkastiku bejniethom. Rajna l-ex-player ta' Liverpool ukoll Cody, Conor Cody fej u difensur mill-Akademja tal-Liverpool ma kellux relazzjoni tajba dal-moment kif qed naraw ma' Robertson. Robertson huwa player li huwa magħruf għal daw il-momenti u fl-aħħar 5 minuti kien hemm dik in-naqa' tension kif ukoll mal-linja tal-bankina l-bieraħ fejn kien hemm Kostas Tsimikas kellu wkoll xi problemi waqt il-logħba hekk min issejjer żball ma' Onana. Riżultat ġust labna tajjeb il-bieraħ u rawn il-Liverpool li tista' taqqat l-City, Arsenal, United f'daqqa Liverpool meta rridu jerbħu. Di l-ewwel logħba tal-istaġun fejn rajna l-Liverpool propja. U biex inkun onest magħkom, kienet naqa' sorpriża għalija wkoll li nara dak ir-riżultat għal raġuni li bdejt ninkwieta li nħossu Thiago Alcantara. Ħafna mis-supporters tal-Liverpool għaddew rimarki dwar dis-sitwazzjoni fejn qalu li Thiago Alcantara most probably wkoll huwa plejer li kultant imewwet il-logħba tal-Liverpool. Il-bieraħ xaġa tal-iskantament, wieħed minnhom jiena. Ħadd ma gerger fuq il-midfield tal-Liverpool, anzi faħru ħafna għax il-midfield kien il-motur tal-logħba fejn
Ir-riżultat u li hu minħabba l-prestazzjoni kien fil-midfield plastek ukoll hemm rajna lil Nunes kien tajjeb ħafna, rajna Stefan Bajcetic kien kull logħba dak il-plejer għad għandu 18-19 sena, ma kull logħba li jilgħab qed jitjieb. Nista' ngħid li huwa plejer li faċilment kien jiswina 40 miljun euro. Bajcetic, jekk il-Liverpool nieħdu ħsieb issa wasal żmien li Bajcetic mhux ħanibqgħu ngħidu għax għadu żgħir u intuħ ċans. Bajcetic qed ikun hemm flop importanti li tal-bieraħ kienet logħba li titfa' ħafna pressure fuq il-players u rajna Stefan Bajcetic li ħal man of the match. Mhux ċajta plejer ta' daqshekk tenera żgħira joħodlok il-man of the match fid-derbi ta' Liverpool. Ġifieri kulħadd faħru Salah qal li il-prestazzjonijiet u l-oplet ikollu Stefan Bajcetic qed jkunu l-aħjar waqt kull logħba li qed tgħaddi, ġifieri għala Salah. Il-plejer he's receiving a lot of praise, ġifieri mhux qed jirċievi dak it-tifri kollu għal xejn. Qed ngħidlek Stefan Bajcetic hekk il-Liverpool jinvestu f'żewġ midfielders oħra miegħu u ovvjament iżommu ċert ftit mill-midfielders l għandna jien nibqa' ngħid għax kien hemm ħafna maqdru il-Fabinho. Fabinho huwa midfielder li għalkemm għad għandu 29 u hekk il-Liverpool jinxorta kif ukoll Liverpool ma naqbadx u neħħiħa issa u nsaqsi l-segwaċi tal-Kamra Sportiva, speċjalment l-supporters tal-Liverpool. Would you keep or would you sell Fabinho? L-istaġun l-għadda kien wieħed mill-aħjar players li kellna. Ħadda żmien sena Fabinho kien skujja diġà is-sena ġifri fl-istaġun l-għadda kien skujja diġà 5 goals. U kien niftakar kien ikun hemm il-meme ċajt li Fabinho 2022 5 goals u Ronaldo 0. Ġifieri ma jfissirx lex plejer jgħaddi minn fażi ħażina naqbdu narmuh. U jisu xejn mhux xejn. Ġifieri għalkemm il-Liverpool iwa jridu jisaħħu it-tim u jagħtu ruħ lit-tim li għandna ħafna mill-plejers ġew masurin, ċertu plejers ma stax taqbad tneħħihom. Henderson u għawet minn dawk il-midfielders ukoll il-biraħ rajna jilgħab. Logħba tajba mmens għamel, ma tistax neħħih laqqas. Huwa leader ta' vera. Il-Henderson jiena wkoll inżommu. Jidher biċ-ċar li il-mistoqsija ħatkun fuq 3 midfielders, Naby Keita, Oxlade-Chamberlain u James Milner. Jidher ukoll li ħafna forsi mhux il-favorit ta' ħafna li Curtis Jones jaf narawh ukoll ħajkun għadu hemm fl-istaġun li jmiss. Jiena nemmen li l-istaġun li jmiss il-Liverpool mhux ħajxru players fuq in-naħa ta' quddiem ovvjament. Nemmen li jkun hemm dawk iż-żewġ midfielders li jinxraw ukoll bħal qal Fabrizio Romano ma ninsewx li il-pożizzjoni tad-defense jidher li hemm ikun hemm xi ċertu movimenti fid-diviża wkoll. Il-bieraħ kemm għal ħafna kritika rajna Joe Gomez li lab logħba kbira. Issa dan nerġa' ngħidu logħba li l-bieraħ kienet assedju kbir, ġifri ma kienx logħba faċli għat-tim tal-Liverpool. Joe Gomez huwa plejer li tista' tilagħbu kemm on the right u kemm on the left, ġifieri huwa plejer li għalkemm ma nibdiex mal-ewwel 11 jekk ikun fit, imma huwa riserva tajba. U ovvjament hemm ġifieri r-riżultati li kellna tal-aħħar mhux għax kien Joe Gomez, għax ħafna jgħidulek Joe Gomez kollu t-tur ta' Joe Gomez. Ir-riżultati li rajna dal-aħħar huma li huma għax kienu overall performance, ġifieri ma naqtawx qarbna supporters tal-Liverpool ma jfissirx li għax għaddejna mizbieħ ħasidna l-mur kulħadd. Ħajkun hemm ġifieri jiena nagħmel jixtru żewġ midfielders difensur u ma nħoddx bi kbira li jkollhom bżonn jixtru wkoll goalkeeper flok Kelleher li jidher biċ-ċar li jrid isib avventura ġdida fil-karriera tiegħu. Peress li huwa mhux titolari tal-Liverpool u qed għandu jifhmu għalkemm jiena nemmen li Kelleher huwa the best second goalkeeper li qatt kellna sfortunatament ħajimxi ħafna qudiem. Il-bieraħ il-prestazzjoni tal-bieraħ rġajna rajna li Salah fuq l-score sheet fl-aħħar rajna dak it-tip ta' goals li jiskujjaw il-Liverpool l-asta ta' Tarkowski, counter attack tajjeb ġirja b'saħħitha tajba ta' Nunes, jitilgħu Salah u Kakpo mal-ġirja ta' Nunes, ġirja bit-tlet players li huma ġifieri rajna Nunes bil-ballun ħarat il-ground
u lid-diviża tal-Everton, crossja, kien hemm iż-żewġ plejers pożizzjoni tajba, Pickford ma jafx x'laqtu, jiskurja saqlaħ, kieku ġie f'saqajn Gakpo kien jiskurjaħ ukoll. U nerġa' ngħid li l-bieraħ Gakpo bħal Virgil van Dijk l-ewwel goal tiegħu wasal f'derbi. Jiġifieri logħba overall ħafna tajba. Nixtieq ngħid ukoll li l-bieraħ Gakpo wara l-iskorja goal rajna Gakpo differenti. Nemmen li Gakpo ħajkun dak il-replacement li meta jitlaq Firmino ikun ħa l-rwol tiegħu. Għad għandna ntuħ ħafna ċans. Gakpo jiġi ma' żmien, mhux tab xejn kien hemm klabb soħra tiġru warajh. Jiġifieri ma naqtawx qalbna hemm transition kbira għaddejja mit-tim tal-Liverpool, jiġifieri jiġi xi dal-istaġun huwa bonus, ħatkun diffiċli biex niġu mat-top 4, ħatkun diffiċli biex nifassaw fiċ-Champions League, però wieħed m'għandux jaqta' qalbu l-istaġun li jmiss jaf inkunu ħafna aħjar. Xorta nibqgħu nżommu mal-Liverpool, xorta nibqgħu nkunu wara t-tim u ħadna pjaċir li rajna prestazzjoni tajba l-biera u jalla is-sibt li ġej kontra Newcastle li għaddej minn forma eċċellenti wkoll ħatkun diffiċli għal-Liverpool. Ma hekk il-Liverpool jerġgħu jagħtu dik il-prestazzjoni li rajna l-biera kontra l-Everton. Bla dubju ta' xejn, jaf insibu wkoll rebħa ġewwa St. James Park. Il-prediction tiegħi jekk nilagħbu bħal bieraħ ħanerbħu. Issa hija sta l-players u sta Jurgen Klopp li jerġgħu juru qalbhom bħal mamlu l-bieraħ. Ma ninsewx ukoll li l-ġimgħa d-dieħla ħajkonna logħba diffiċli wkoll fost il-ġimgħa fiċ-Champions League. Il-kompetizzjoni li tant iħobbu l-Liverpool, kompetizzjoni li għata prestiġi kbir kontra il-Real Madrid. Ġifieri we have to big challenges ahead of us u naraw x'jista' jiġri. Man of the match tal-biera ħalija naħseb għal-kem kien ilu ma jkollu logħba tajba u għal-kem ħada forsi Stefan Bajcetic b'mod uffiċjali għalija kien Mo Salah, kien plejer li mill-gowl għamel differenza kbira fit-tim. Jiena għallum għani għafaw nħallikom tgawdu San Valentino marbaħ u tagħkom, nħeġġixkom tmorru fuq il-YouTube page tal-Kamra Sportiva fej plus dal-episodju ħatkun għattaraw episodji oħra u nħedġiġkom ukoll l-ħamis li ġej ikun hemm il-programm flimkien mal-editur Antonella Abela biex issegwuh ukoll il-programm ta' kull nhar ta' ħamis botta u risposta. Indimita jiena nkellimkom fil-ġranet li ġejjin bil-kelmtejn tiegħi kontra Newcastle, nisperaw li jkollna rebħ oħra, you'll never walk alone, never give up, ejja ħankomplu mixin qudiem u il-kumplament tal-lejla tajba. Grazzi tal-li segwejtuna.